Il-kundizzjoni tal-awtiżmu ħafna drabi tiżviluppa fl-ewwel snin ta' persuna u twassal biex il-persuna tgħaddi minn diffikultajiet biex tikkomunika u tibni relazzjoni ma' persuna oħra. Rebecca Paris, om ta' tifel bl-awtiżmu, qalet li binha l-ewwel żviluppa l-awtiżmu wara ħadd-tilqima magħrufa bħala l-MMR li għandha lan li tipprevjeni il-mard tal-ħosba, il-gattone u r-rubella. L-om qalet li l-ewwel kien jitkellem u jġib ruħu normali u li kien biss wara din it-tilqima li nbidel mill-lejl għan-nar. Tajni l-injection imsamma normali u niftakar fil-għaxija konna madwar il-mejda kien hemm missieri wkoll qed fil-li qegħdin niklu u li tal-well baby kienu għafżawna qalu li jista' jitla l-denni u hekk. Bażikament bħal normal. Fil-li qegħdin niklu kien normali ma kellu xejn. Ebda waħda tagħtu blackout, taħħas ħażin, waqa' u minn dakinhar l-istorja nbidlet. Rebecca qalet li s-sintomi tat-tilqima inbidlu f'sintomi assoċjati mal-kundizzjoni tal-awtiżmu. Sqaret li minkejja li fittxet l-attenzjoni medika b'mod immedjat, kienet taf li l-futur ta' binha kien inbidel għal kollox u li l-unika għajnuna li seta' jingħata kienu it-terapiji. Ovvjament, dakinhar fil-għaxija għatelu dakinhar għadeni qed normali kif għafżaw niftal-well baby. Qed torrajt mela jiena tittieħ l-affarijiet normali. Imma mill-għada fil-għodu ġifiri kien jidher ħafna ċassat. Mal-ġimgħat beda jinaqqas ħafna mill-kliem. Kellu forsi ħada u kittu words, eżempju kien jgħid ixħalli television, ixħal television kien jgħidli. Niftakar beda jaqta kollox. Mamma ma baqa xejn, papa ma baqa xejn. Beda jiċċassa, beda jagħmel ħafna tantrums, sabba tosmarajt, jikdem saqaħ. Jagħmel ħafna bil-ponnek. Kienet esperjenza ħażina. Il-Pedjatra Dr Robert Cassar spjega li r-riċerka ma turi ebda rabta bejn it-tilqima u l-kundizzjoni tal-awtiżmu. Sostna li l-età ta' meta tingħata it-tilqima u l-età ta' meta jibdew l-ewwel sinjali tal-awtiżmu huma l-istess u li din jaf tkun ir-raġuni għalfejn jorbothom flimkien. Jekk nafu li marda bħala awtiżmu toħroġ l-iktar sintomi jibdew ta' sena u xahar, sena u nofs, and that is the time when we give the vaccine, it is very easy to associate it with it. It-tilqima tal-MMR mhix waħda obbligatorja u huma biss il-bniet li skont il-liġi għandhom jingħataw it-tilqima kontra r-rubella qabel l-età ta' 13-il sena. L-għaqda dinjija tas-saħħa tqis dawn it-tliet tipi ta' mard bħala qattiela. Il-Pedjatra Dr Robert Cassar isostni l-importanza li l-ġenituri jagħtu din it-tilqima lil uliedhom. Nafu li ċerti nies, anki nies li huma b'saħħithom ġifieri m'għandhom xejn, għal xi raġuni jkun hemm komplikazzjonijiet u daw jistgħu jmutu. Jekk tkun mara tqila pereżempju ta' r-rubella waqt titqala u tkun mara tqila jista' jkun li jkun hemm problemi kbar bil-baby, il-baby jista' jkun trux, problemi fil-qalb.